Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar, għax l-istatwa li kella ebet. Ir-rid sartu antika, u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti, għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Dax ikun! Uff! Jien meta nkun qed nipprattika kwit perfetti nkun irrid, mhux xi ħadd itellifni. Dak il-ġardinar ta' żgur! Ġie għawu jammina li jrid jagħmel li jrid. Uff, xi dwejjaq. Ma tgħidu li biex indoq kalm. U jien ġibt ktieb miegħi. Għarem, naqraw ktieb. Nina nokla festa ta' kuluri. Kien kmini fil-ħodu, l-ewwel ġurnata tal-vaganzi tas-sajf. Kull ma kont tisma' kien xi jasfur tal-bejt, ipess fil-ventilatur. Jew xi serduq jiddem fil-bitħa ta' xi ġirien. Donnu għax stembaħu, irrid qajjem il-kulħadd. Imma llum, barra minn dawn il-sejjes, donnu kien hemm tgedwit ieħor mhux tas-soltu. Mitlufa fil-ħolm, Nina bdiet tisma' lil xi ħadd jitkellem minn taħt l-insin fil-kamra tagħha. Nina żammet għajnejha magħluqa u għamlet ta' birruħa li għadha rieqda. Imma widnejha fetħithom u l-vuċijiet għarfithom. Kienu l-mama u l-papa. Roza, jew blu, jew oranġo, u le. Forsi isfar, aħdar, jew vjola. Nina bdiet tgħid bejna u bejn ruħha. Dawn l-ilwien kollha nafhom jien. Blu lewn il-baħar, isfar lewn il-lellux, aħdar lewn is-siġar. Imma ngħid jiena għaliex qed isemmu dawn il-kuluri dal-għodu. Kif rat lill-mama u l-papa resqilleha, Nina ma ċċaqalqitx. Ta' parsa qatt ma semgħat xejn. Missa, qalet Nina, jien irrid niskopri u mhux ser noqgħod bi kwieti. Hekk kif niżded biex tieħu dik it-tazza l-arinġ masur frisk u skutella ċereali li kienet tippreparala l-mama ta' kull filgħodu, Nina kellha ħsieb iberren f'moħħha. Tgħid ser jixtru li xi ktieb biex impinġi? Ma dak diġà għandi, ħasbet Nina. Jew forsi jagħtuni xi sorpriża. Iva, xi kaxxa kollha labsijiet ikkuluriti bħal dik li rajt fil-vetrina tal-bażar ta' Mari. Nina kienet tħobb tpinġi ħafna. Wara li kienet lest ix-xogħol tal-iskola, kienet taqbad karta bajda mdaqsa sew, kważi kbar minnha. Tifrex kollox mal-art fil-ġnien ma' ġenb il-fekruna u tintilef tesperimenta bil-kuluri. Festa ta' kuluri, qalb il-fjuri u s-siġar tal-lumi u l-larinġ, Nina kienet tidħol f'dinja oħra. Imma llum kellha tirwieħed f'moħħha. Il-ħin beda għaddej u ta' kurjuża li hi, inkiss marret tissemma minn wara l-ħajt tas-salott. Fil-pront semat lill-papa jgħid, fil-każ nistaqsu lilha. Nina lanqas ħasbitha darbtejn. Tat is-salt, qabżet qudiemhom u f'nifsu qed qaltilhom: "Hawn jiena, staqsuni, ejduli, blu, isfar, oranġo." Il-mama u l-papa nħasdu mhux ftit, lanqas kienu jafu x'laqathom, fejn bassru li Nina kienet semat kollox. "Jilħqilha, fejn trid?" isnet il-mama. Il-papa weġiba: "Ser nisbaw il-kamra tiegħek u qed nażlu kulur imma." Lanqas laħaq lesta dak li kellu jgħid. Dik il-kamra tiegħi, tix nażlu jiena l-kulur taż-żeba. Fuq kollox, jiena norqod inqum hemm, x'taħsbu? Il-mama u l-papa għalkemm raw li Nina ridet ta' żeli, għalula li kellhom f'moħħhom jażlu l-kulur roża. Kien il-kulur favorit tal-mama. Nina ma daqqitilix għal-widnejha l-idea. Roża, le, jien ir-roża ma tantx joġobni. Daqskemm tallimna kuluri oħra l-iskola u daqskemm hawn kuluri sbieħ. Il-mama u l-papa raw li issa li Nina daħlet fiha sew, din il-biċċa xogħol mal-ħafna li kellhom ma kienu ser lestuha mal-ardaq skemm ħasbu. Fit-bissima li ma bħala, Nina drittat u brasa mollija mingħajr tlaqliq qalthom: "Mela ara, il-kulur fidi u kif nażlu? Ngħidilkom. U bilħaq ser nisbaħa kollha jien ukoll."
Isu waqaf jagħmel l-istorbju da. Tgħid nipprova nkompli.